L-estensjoni ta' skema d-disa intlaqeb sodisfazzjon hekk kif din se tkompli tgħin lil madwar 2000 student ikomplu bil-vjaġġ edukattiv tagħhom mingħajr jintopp. Il-Prim Ministru Robert Abela f'laqgħa tal-Kabinett fil-Kulleġġ San Nikola f'Ħaddingli ħabbar li minn din is-sena skolastika l-iskema d-disa se tkun qed titwessa skont il-ħtieġa bi studenti li fil-preżent igawdu minn din l-iskema se jingħataw assistenza f'aktar minn għajnuna waħda li jeħtieġu. Din l-iskema toffri l-għażla lil numru ta' tfal li jibbenefikaw minn għajnuniet fosthom uniformi b'xejn, lunch kuljum, set stationery b'xejn u attivitajiet ekstrakurrikulari bla ħlas. Fost dawk li faħru din l-iskema hemm is-surmas tal-Iskola tas-Seminarju tal-Arċisqof Father Mark Ellul li waqt l-istess laqgħa tal-Kabinett li fiha tħabbret l-iskema għalhekk. Biex nilħqu dan għandna nappoġġjaw lil kull individwu fl-iskola billi nagħtu kura pastorali mhix spiritwali imma kura ta' servizzi psikosoċjali u emottivi lil kulħadd, studenti, għalliema, ġenituri u amministrazzjoni. Bil-kollaborazzjoni interministerjali u nieħu gost nisma' bi skemi disa u attivitajiet oħra bħal dawn nistgħu nilħqu lill-istudenti b'mod holistiku. Fid-diskors tiegħu Father Mark Ellul sostna li tul il-vjaġġ edukattiv ta' uliedna għandu jkun hemm bilanċ bejn l-eżamijiet u t-testijiet u assessjar b'mod formattiv li jgħin lill-istudenti. Waqt din il-laqgħa tal-Kabinett kelmet ukoll l-istudenta tal-10 sena Antonja Ċappara li semmiet l-iskola li hija tattendi ġifieri Kulleġġ San Nikola f'Ħaddingli hija attrezzata sew. Fid-diskors fil-preżenza tal-Kabinett hija sostniet l-importanza li l-istudenti bħala ikunu malma jieħdu sehem f'materja importanti li tolqot il-pajjiż. Fost l-affarijiet li semmiet hija rrimarkat il-parteċipazzjoni f'konsultazzjonijiet pubbliċi. Hija ħolma tiegħi li jien u sħabi niġu mħarġa u nagħtu sehem f'dak li qed jiġri fil-pajjiż bħal f'konsultazzjonijiet pubbliċi, pereżempju in-National Strategy for the Environment 2050. Nappella li l-kurrikulu jinkludi parteċipazzjoni tal-istudenti biex b'mod attiv nagħtu s-sehem tagħna biex infasslu futur sostenibbli għax dan hu l-futur tagħna.